Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Tiftakruh lil Fra Modest? U kif tista' tinsih lil Fra Ferrieħi li bil-pras partijaw jaqsmek bid-daħk? Dejjem jagħmel xi waħda tinkiteb, u veru tinkiteb għax kull waħda li jagħmel Fra Modest, Charles qasa jikdbilna storja ħelwa dwarha. Il-karattru ta' Fra Modest kien ħolqu l-fuq minn 40 sen ilu, u minn dak iż-żmien l-hawn seraq il-qlub ta' kulħadd, kbar u żgħar. Tridux nisimgħu waħda mill-bawċati li kien għamel fil-kunvent. Fra Modest u Sulluzzu. Ħafna mill-praspar li għamel Fra Modest matul ħajtu fil-kunvent illum intesew, iżda din li se ngħidilkom illum għadhom jiftakruha sew fil-kunvent fejn kien jgħix. Darba waħda il-kok sabaħ minn filgħodu kmieni bis-Sulluzzu li ma ried jitilqu b'xejn. Tgħidx kemm il-tazza ilma xorob, iżda kollox kien għal xejn. Ipprova kull kura li sema biha għal fejqan tas-Sulluzzu, iżda jaħassra mill-lider kien qabad qabda miegħu u ma rridx jitilqu. Kien fih tassew ħasra li msejken ta' kok b'dawk il-ħsejjes ħerġin minħalqu ma' kull skoss li jitla mill-istonku tiegħu. Fl-aħħar ġitu idea kif jeħles minn dan l-imbienek ta' Sulluzzu li ma rridx iħallih kwiet. Ftakar li darba meta kien żgħir sema lin-nanna tiegħu tajt li m'hawn xejn aħjar għal fejqan tas-Sulluzzu minn qata' Alla-Rieda. M'għandniex ngħidu damu veru xejn, imma l-kok li kellu 700 sena biex jeħles minn dak id-dwejjaq kien imħejji li jipprova kollox, ikun xi jkun. Għalhekk sejjaħ lil Fra Modest u rih bil-ħsieb tiegħu. Issa ara kien qed jgħidlu l-kok, kull ma rid minn għandek u dan. Sibni Alla-Rieda u għatini ħasda. M'hemmx għalfejn tkun kbira tafx li ma tmurx iġġenninni. Biżżejjed kemm taħsadni u bekk forsi neħles minn dan l-imbierek ta' Sulluzzu. U kif semma l-kelma reġa' beda jagħti brasu u jagħmel ħoss wara l-ieħor. Fra Modest ġitu ħniena minn ħabibu u waħħala f'rasu li jaqdih tajjeb. Mar fil-ġinien u qgħad bil-qiegħda fuq bank jaħseb x'kellu jagħmel biex jagħtih qata'. Il-kok kważi dejjem fil-kċina u mhux rakemm tidħol mingħajr ma jintebaħ bik, dam jaħseb għal sija sħiħa meta f'daqqa waħda ġie ħsieb f'rasu x'kellu jagħmel. Oru kideh bil-ferħ u qam minn fejn kien. Issa kien żgur li lil-kok kien se jfejqu mis-Sulluzzu u bħala ħajr jagħtih xi naqra biż-żejda. Il-ħsieb tal-inbit kompla qawwilu qalbu biex iwettaq il-ħsieb tiegħu, minnu fih mar fil-kċina u qal lil-kok li l-pirjol kien bagħtu għal fliexkun ilma kiesaħ. Dak mingħajr ma qatt jistaqsih xejn taħ fliexkun u Fra Modest dabbar rasu l-fuq. Billi fil-kunvent kien hemm mat mhux ħażin ta' patrijiet u studenti, il-kok kien jeħtieġlu jsajjar għal ħafna ħluq, għalhekk kien ħejji l-ikel ġoborhom imdaqsa mhux ħażin biex iħaffef ix-xogħol. Dakinhar tal-ġraja tagħna, il-kċina kienu qegħdin isirula xi tiswijiet fil-madum li kien inqasam kollu. U għalhekk il-pirjol qal lil-kok biex għalissa jibda jsajjar fuq f'żewġ tikmamar li kienu dejjem battala. Blajnuna ta' xi studenti, patrijiet oħra u Fra Modest, il-kok irranġa kif seta' dawn il-kmamar fi kċina temporanja, sakemm dik tisfel tkun lesta għall-użu mill-ġdid. Dakinhar il-kok kien qiegħed iħawwat is-soppa f'waħda minn dawk il-borom li semmejna, meta daħal Fra Modest u qallu li kien ġie biex jagħtih daqqatit. Il-kok ma tantx pjaċir għax kien dejjem jistenna xi waħda mingħand Fra Modest, iżda ma qallux le. Immela tkompla x-xogħol fil-kċina. Ta' xi kultant Fra Modest kien ħares minn taħt lajn lejn il-kok biex jara jekk kienx aljenat. Kellu kollox imħejji biex kif isibu daru lejh jagħtih qata li ma bħala. U fl-aħħar ġitu x-xoqqa f'muxta. Ra l-kok jerfa' waħda mill-borom bis-soppa ġew fihom u jersaq lejn tieqa li kienet tagħti għall-ġnien biex iqiegħda fuq mejda ħalli tibret. Malli ra hekk Fra Modest ħareġ minn taħt iċ-ċoqqa fl-ixkun ilma kiesaħ, resaq lejn il-kok u f'salt wieħed battallu nofsu fonqu. M'għandniex xi ngħidu malli l-imsejken ta' kok ħaż dik il-kesħa kollha ma daru, għajja tajta li twaħħax u tajjar il-borma minn idejh li baqgħet ħirġa mit-tieqa l-isfel. Ajma, ja ħasra, Fra!
beda jajat il-kok b'nifsu maqtuħ. M'hawnx għalik, hej, x'ħażda ħsatni? Mhux jintet li biex natik qata wieġbu l-fra. Iva naf imma taf x'inhi li jimmetlekx biex tagħtini ħażda bħal din bil-qata li tajtni tfajt il-borma l-isfel. U marru tnejn jittawlu mit-tieqa ħalli jaraw fejn ġiet il-borma. U dak li raw ġielhom iħarsu lejn xulxin bil-biża'. Hemm taħt it-tieqa kien hemm il-pirjol bil-borma ġo rasu u s-soppa iċċarċar ma' wiċċu. Issa sew għallu l-kok, issa jien neħel miegħu. Immintet li biex naħsdek għallu fra Modest. Għamiltili fra, għaf li għamiltili, iktar jien ukoll mort qabbattek. Imma jien fejn kont naf li ser titfa' l-borma l-isfel. Missek attenx kelli fidija, iżda ma komplix għax reġa' beda bl-iskossi qawwija tas-Sulluzzu. Fra Modestra li aħjar idabbar rasu, bejn xrajnejn il-kok jixelu bil-korla u bejn minn ħina l-ieħor kien qed jistenna li jitfaċċa ġol kċina il-pirjol b'xi gundalla fuq rasu. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.